Il-problema ta' trapi s-wet tfaċċat għall-ewwel darba lejn 8 snin design. Il-lokalitajiet mil-quta u madawk fin-naħat esfel ta' Malta b'mod partikolari l-fgura. Ħafna residenti f'dawn is-snin kienu jilmentaw mill-inkonvenjenzi li kienet joħloq dan it-trapi s-wet u kien juru t-ħassib tagħhom dwar l-effett fuq saħħithom. Fis-sena 2000 il-kumpanja Ingliża AEA Technology Limited kienet qabdet tagħmel studju u kienet ikkonkludiet li s-sors tal-problema hija l-power station tal-Marsa. Iktar minn 10 snin wara, it-tnejn war nofsinhar, kienet il-mepa li fis-tqarrija ħabret li f'rapport dwar is-sors ta' trapi s-wet kien ġie konkluż li l-power station tal-Marsa hija s-sors probabbli ta' din il-problema. Ir-rapport ħejjem il-professur Alfred J. Vella flimkien ma' tim mill-Università ta' Malta u huwa bbażat fuq studju li sar bejn Awwissu tal-2009 u Novembru tal-2010. Ir-rapport sab li direzzjoni prevalenti tar-riħ f'Malta tur li l-power station tal-Marsa hija s-sors ewlieni u kostanti ta' partiċelli ħoxnin ta' trapi s-wet għalkemm sorsi oħra ma jistgħux jiġu esklużi. Il-mepa qalet li la darba l-power station tal-Marsa tibda tieqaf mis-servizz meta l-estensjoni ġdida tal-power station ta' Delmar tibda topera, il-probabilità hija li l-problema ta' trapi s-wet tonqos b'mod konsiderevoli.